Fl-ewwel sitt xhur tas-sena l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol l-OHSA għamlet madwar 1000 spezzjoni fuq postijiet tax-xogħol. Fil-maġġoranza ta' dawn l-ispezzjonijiet inħarġu ordnijiet biex titieħed azzjoni minn min kien obbligat. Inħarġu wkoll 91 ittra ta' penali amministrattivi, ittri li konsistew f'diversi multi li varjaw bejn il-250 € u l-1456 €, bit-total tal-ewwel sitt xhur kważi jilħaq is-60,000 €. Fejn ma ttieħdux miżuri kif mitluba mill-OHSA, il-każ jista' jispiċċa l-qorti. Fil-fatt imbdew 103 każi fil-qorti. L-akbar numru ta' kontrevenzjonijiet kien fis-settur tal-kostruzzjoni, bl-aktar ksur tal-liġi komuni ikun in-nuqqas jinħatar supervisor tal-proġett. Problemi oħra inkludew in-nuqqas ta' evalwazzjoni tal-perikli fuq il-post tax-xogħol, nuqqas ta' sinjali u miżuri kontra n-nirien u nuqqas ta' qoti ta' ilbies protettiv. Minkejja li sabet dawn in-nuqqasijiet l-Awtorità nnutat b'sodisfazzjon li fl-ewwel 3 xhur tas-sena kien hemm tnaqqis ta' 6% fin-nies li applikaw għal benefiċċju minħabba kurriment fuq il-post tax-xogħol. Dan meta wieħed qabbel l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena mal-istess perjodu tas-sena l-oħra.